Fil-waqt li reġgħu żdiedu n-nies b'impjieg żdiedu wkoll il-pagi medji f'pajjiżna, dan skont il-Labour Force Survey pubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Matul l-ewwel kwart tal-2016 il-pagi medji f'pajjiżna żdiedu b'4.6% jew bi kważi €744 fis-sena. Dan meta mqabbel ma' sena ilu. Dan seħħ fi żmien meta l-inflazzjoni kienet 1.1% biss li jfisser titjib ta' 3.5% fis-saħħa tal-akkwist tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. L-ammont ta' nies b'impjieg f'pajjiżna jammont tal 187,171 persuna li huwa aktar minn nofs il-popolazzjoni li għandha l fuq minn 15-il sena. Dan ifisser li fl-ewwel kwart ta' din is-sena kien hemm żieda ta' 2.6% tal-persuni li sabu impjieg meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. B'kollox hemm 160,160 li għandhom impjieg full-time fil-waqt li 27,011 persuna għandhom impjieg fuq bażi part-time bħala x-xogħol prinċipali tagħhom. Bħala medja dawk fuq bażi full-time jaħdmu aktar minn 41 siegħa, fil-waqt li dawk fuq bażi part-time jaħdmu aktar minn 21 siegħa.